Min minnkom xi darba mar l-art imqazza jġib quddiem għajnejh il-qabar ta' Kristu. Bħallhom fil-velja tal-għejd, id-djaknu l-ewwel li jagħmel jidħol fil-qabar u jxandar il-Vanġelu ta' dik is-sena, fil-każ ta' din is-sena l-Vanġelu li għadna kif smajna ta' San Mattew. Imbagħad 4 djakni imorru fl-4 punti fl-4 tirjieħ tal-Bażilika tal-qabar ta' Kristu. U jkantaw u jgħajtu u jxandru mal-4 tirjieħ tad-dinja, kull wieħed minnhom wieħed mill-Vanġeli. San Mattew, San Mark, San Luqa u San Ġwan. Biex kulħadd jisma' din l-aħbar, għax kulħadd għandu bżonna din l-aħbar, mhux aħna biss li nemmnu, imma n-nies tad-dinja kollha għandhom bżonn it-tama ta' ħajja li ma tintemx, għandhom bżonn it-tama tal-qawmien. Il-ħajja kollha tagħna kieku jkollna niġbru l-istress, il-problemi, d-diffikultajiet f'kelma waħda, nistgħu ngħidu li nġabru kollha fil-biża' mill-mewt, kollha kemm huma. Il-biża' mill-mewt. Bħalli kieku fil-qalb tagħna Alla kiteb diġà ix-xewqa, iċ-ċertezza tal-qawmien. Aħna maħniex magħmulin biex nintemmu, maħniex magħmulin biex immutu. U għalhekk dan il-jum jew aħjar dan il-lejl għalina hu l-qofol u l-essenza. Fil-ħajja tagħna matul il-mixja ta' ħajjitna, il-kol kemm aħna għandna ġranet importanti. Il-ġurnata tal-gradwazzjoni, il-ġurnata tal-birthday, il-ġurnata ta' żwieġ, tat-tieġ, il-ġurnata ta' meta ħadna promotion. Għaliex għax dawn jiġbru fihom biċċa storja kbira minn ħajjitna. Jekk il-gradwazzjoni tant snin ta' studju impenn, jekk promozzjoni tant snin ta' ħidma, tant snin ta' xogħol. Imma dan il-lejl jiġbor fih is-sens tal-ħajja kollha tagħna. Dan il-lejl jiġbor fih l-istorja kollha ta' ħajjitna. Kieku ma jkunx dan il-lejl, il-ħajja tagħna kollha kemm hi ma tagħmilx sens, m'għandix sinifikat. Imma kif se niltaqgħu mal-irxoxt? Għax mhux biżżejjed li nkunu nafu li Ġesu irxoxta. Jekk ma niltaqax miegħu jien, jekk ma nagħmilx esperjenza tiegħu ħajjien f'ħajti, tibqa' aħbar sabiħa li nixtieqha, ngħixha b'nostalġija kbira u forsi nammira u nara fl-oħrajn, imma ma ngħixiex bl-esperjenza personali tiegħi. U hawn il-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum ma jirrakkontax bis-storja imma jgħinna lil kull wieħed u lil kull waħda minna insiru parti minn din l-istorja. Kif jirrakkonta l-qawmien il-Vanġelu tal-lum? Mhux faċli tirrakkonta din l-esperjenza hekk qawwija. Għaliex? Għax Ġesu mhux miet u reġa' ħaj l-ħajja li kellu qabel, reġa' ħa l-istess ġisem li kellu qabel, kif nistgħu aħna b'xi mod nimmaġinawh anke fl-istatwi. Il-ħajja illi ħa Ġesu wara l-mewt tiegħu fil-qawmien tiegħu hija ħajja mimlija bid-divinità. Hija ħajja li tmur lilin mill-kriterji tagħna, tmur lilin mill-kategoriji tagħna, miż-żmien u mill-ispazju. Il-ġisem li jieħu fuq Ġesu hu ġisem divin, hu ġisem illi huwa imur lilin minn dak li aħna nistgħu nimmaġinaw jew naħsbu. Allura kif San Mattew jispjega din ir-realtà, din il-verità? Kif nistgħu nifhmuha ftit jew wisq aħna u kif nistgħu ngħixuha f'ħajjitna? Jippreżenta lil dan l-anġlu, angelos. Il-kelma angelos, anġlu, tfisser dak illi jitkellem f'isem xi ħadd ieħor. Dan l-anġlu mhux għajr l-istess kelma ta' Alla. U din il-kelma ta' Alla tiġi u tkisser din il-blata. Tiġi u toħloq terremot. Terremot f'dan il-qabar, tafos f'dan il-vojt. Il-kelma Griega użata tfisser vojt. U dan l-anġlu meta jiġi bil-kelma ta' Alla fuq dan il-vojt joħloq terremot. Meta jiġi bil-kelma ta' Alla li Kristu rxoxta, li Kristu qam, dawn in-nisa li marru ifittxu l-mejjet u ma sabuhx, qegħdin tfittxu lil dak illi juħaj fost il-mejtejn mhux qiegħed hawn, joħloq terremot fihom l-ewwel qabel kollox. Kif il-kelma tal-Alla tal-lejla tixtieq toħloq l-ewwel qabel kollox terremot fina. Terremot f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Aħna maħniex iddestinati biex nispiċċaw, biex nintemmu. Aħna imsejħin minn Alla
permezz tal-ħolqien u permezz tal-mamudija tagħna, illejla għandna wkoll l-esperjenza tal-mamudija ta' din it-tarbija. Aħna msejħejn biex ngħixu il-ħajja kollha tagħna miegħu, il-ħajja kollha tagħna ma' Alla. U din kienet l-aħbar illi l-anġlu tal in-nisa u qalilhom żewġ affarijiet importanti. Qallhom li mhux hemm, imma qallhom ukoll li għandhom imorru jħabbru dik il-kelma li semgħu li mhux hemm li juħaj iridu jmorru jwassluha lil ħutu. U għaliex importanti dan il-messaġġ tal-anġlu? Għax propju huma sejrin fit-triq biex iwasslu l-aħbar li semgħu lil ħutu, lill-apostli, lid-dixxiepli, propju dak il-ħin jiltaqgħu ma' Ġesu ħaj. U din għalina hija riċetta, għalinu programm ta' ħajja. Kif nistgħu niltaqgħu aħna ma' Ġesu ħaj? Meta aħna nwassluh, meta aħna din il-kelma li smajna, din il-kelma li qed waslilna l-Knisja llejla, nippruvaw inwassluha lill-oħrajn, nippruvaw ngħixuha. Dak il-ħin aħna nistgħu niltaqgħu ma' Ġesu kif iltaqgħu dawn in-nisa. Jiltaqgħu miegħu Ġesu x'jgħidulhom lin-nisa? L-istess kliem li qalilhom l-anġlu. Għax l-anġlu u dak li jitkellem f'isem Ġesu u dak li jitkellem f'isem Alla. Morru l-Galilija, hekk qalilhom Ġesu. Però qabel Ġesu qalilhom xi ħaġa sabiħa immens. Ifirħu, dik il-kelma islim għalikom hija ħajrete bil-Griek. Ifirħu. Għaliex ifirħu għax jien ħaj. U jekk jien ħaj intom ukoll se tgħixu minkejja l-problemi, d-diffikultajiet, it-trabil kollu li ltaqgħu miegħu fil-ħajja. Aħna msejħin għat-tama, aħna msejħin għal-fer. Ifirħu. U dawn in-nisa x'jagħmlu? In-nisa jaqbdulu saqajh lil Ġesu jgħidilna l-Vanġelu. Xi ġifieri? Jimxu warajh, jaqbdu l-passi tiegħu, ikunu dixxipli tiegħu, ma jħalluhx, ma jafdawx. Hekk aħna nistgħu niltaqgħu ma' Ġesu ħaj. Meta aħna nagħmlu l-esperjenza ta' dak li jitlobna fil-Vanġelu u nħossu, m'hemmx għalfejn jiġu l-oħrajn jgħidulna. Inħossuha ġo fina, nikkonvinċu rwieħna weħidna illi jekk Ġesu dak li qalilna nagħmluh inwettquh, aħna nmissu, aħna nduqu mill-ħajja tiegħu, mill-ħajja ta' dejjem tiegħu, mill-ħajja tiegħu mqajjem irxuxtat. Aħna wkoll ngħixu l-esperjenza tiegħu mqajjem meta ngħixu l-Vanġelu. Imma hemm kelma oħra li jagħmlu dawn in-nisa u nispiċċa bija. Dawn in-nisa jinżlu jadurawh. 3 affarijiet u ma 3 azzjonijiet li lilna jenuna nagħmlu esperjenza ta' Kristu ħaj. L-ewwel qabel kollox nisimgħu l-kelma u nwassluha. Bħal mamlu dawn in-nisa, morru wasluha lil ħuti. It-tieni, din il-kelma mhux biss nisimgħuha u nwassluha, imma wkoll nippruvaw ngħixuha. Morru l-Galilija, inkun il-Galilija qabilhom. X'għamel il-Galilija Ġesu? Il-Galilija priedka, il-Galilija ġabar id-dixxipli miegħu. Il-Galilija għamel l-esperjenza tal-ewwel komunità, tal-ewwel dixxipli. U t-tielet verb, it-tielet azzjoni hija li aħna ninżlu nadurawh lil Ġesu, li aħna nmorru nqimuh lil Ġesu. Dak li nagħmlu kull darba li niġu hawnhekk, kull darba li niġu fil-Knisja, kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija. Il-mulejja tina li dawn it-3 azzjonijiet tan-nisa isiru azzjonijiet tagħna b'tali mod li aħna nagħmlu esperjenza ħajja diretta fuq il-ġilda tagħna, fuq il-persuna tagħna tiegħu ħaj. U din l-aħbar ma tibqax aħbar vojta. Ma tibqax aħbar li forsi ħadd ieħor kuntent bija. Aħna smajnija imma nibqgħu intellgħu inniżlu hux veru jew le. Imma ssir verità li tinfluwenzalna l-ħajjitna. Billi nwasslu l-kelma tiegħu li nisimgħu. Billi nimxu warajh din il-kelma nippruvaw nwettquha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U billi nadurawh, billi nħobbuh kif jagħmlu dawn in-nisa, billi niltaqgħu miegħu b'mod speċjali fl-Ewkaristija. Il-mulejja tina verament li ngħixu din il-velja mhux illum biss, imma ħajjitna kollha.